Minkejja l-appelli tal-korpi kostitwiti biex jara li l-ekonomija tfittex tirpilja wara li tgħaddi l-imxija tal-coronavirus, huwa ċar li l-Gvern qatt m'għandu l-ebda pjan ta' kif se jagħmel dan. Għax minkejja li fetaħ mill-ġdid tat-taħwienet għadu ma jafx kif se jgħin lill-individwi u lin-negozji biex titnaqqas il-problema tal-qatt. Stħarriġ li sar mill-Kamra tal-Kummerċ ix-xahar li għadda wera li n-negozji għandhom bżonn aktar appoġġ u aktar gwida realistika mill-awtoritajiet biex jiġi evitat aktar telfin ta' impjiegi. Iżda jidher li l-Gvern mhux qed jagħti widen ta' dan. Meta mistoqsi minn Net News dwar x'għajnuna se jkun qed jagħti l-Gvern lin-negozji u lill-individwi, il-Ministru tax-Xogħol Owen Bonnici wera li l-Gvern għadu ma ppjana xejn tant li għadu se jattendi għal laqgħa mal-Ministri Ewropej. Kombinazzjoni llum għandi laqgħa mal-Ministri tax-Xogħol tal-Unjoni Ewropea fl-10 ħatibda din il-laqgħa se ssir b'mod virtwali u jiena ħanispjega lilhom lil dawn il-Ministri ix-xogħol kbir li jagħmel il-Gvern biex jagħmel il-job retention, jiġifieri biex l-impjiegi ma jispiċċawx, dawk l-impjiegi eżistenti insalvawhom kemm jista' jkun u minn barra minn dan barra il-job retention ikun nistgħu nsaħħu l-impjiegi billi nagħtu l-għajnuniet fejn ikun hemm bżonn. Sa dan it-tant waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Bonnici konferma li minkejja li l-iskejjel se jibqgħu magħluqa sa Settembru li ġej, skola sajf se tkun qed tiftaħ fl-ewwel ta' Lulju li ġej. Aħbar li tidher li qed tħasseb lil ħafna ġenituri fid-dawl tal-imxija tal-coronavirus tant li Owen Bonnici stess kellu jammetti li l-Ministeru mmexxi minnu rat tnaqqis drastiku fl-ammont ta' applikazzjonijiet għal skola sajf ta' din is-sena.